L-iskandlu ta' xiri ta' żejt fl-Enna Malta kien żvelat fl-20 ta' Jannar mill-Gazzetta Malta Today. Dakinhar kienu pubblikati numru ta' emails li fihom jingħad li Frank Sammut, ex-membru fuq il-Kumitat responsabbli għax-xiri ta' żejt imwaqqaf minn Austin Gatt, allegatament irċieva commissions ta' eluf ta' euro mill-kumpanija Trafigura li tbieħ iż-żejt lill-Enna Malta. Il-Malta Today irrapportat li l-flus kienu iddepożitati f'kont bankarju fl-Iżvizzera f'isem kumpanija reġistrata f'Ġibilta li Frank Sammut kien il-beneficjarju tagħha. 3 ġimgħat u nofs wara, il-Ministru Austin Gatt indirizza konferenza tal-aħbarijiet dwar dan l-iskandlu. Matula fost l-oħrajn ammetta l-ewwel darba li għandu kont bankarju fl-Iżvizzera. Tgħidilna jekk inti għandek jew tikkontrolla x'kontijiet bankarji kemm fl-Iżvizzera jew f'xi pajjiż jew pajjiżi oħra li joffru tax havens kemm f'ismek jew f'isem nominee companies li jirrappreżentaw lilek personalment jew kumpaniji li fihom inti shareholder? Iva. Iva. Fismi personali. Fismek personali. Tista' ovvjament biex tgħidilna fejn. Ma naħsibx li huwa affarik biex tara. Fil-5 ta' wara nofsinhar Austin Gatt qal li dan il-kont fl-Iżvizzera kien inkludih fid-dikjarazzjonijiet tal-assi li l-Ministri huma obbligati li jagħmlu kull sena fil-Parlament. Sa fejn fin kien dikjarat jekk qed tgħidli mhux dikjarat. Huwa ddikjarat fil- Qabel kont niddikjarhom bħala parti mill-assi tal-eredità tal-papa, sa fejn jiena fl-assets iddikjarajthom. Iżda s-satejn wara, waqt programm fuq il-PBS, Austin Gatt ħareġ b'verżjoni differenti. Qal li wara l-konferenza tal-aħbarijiet laħaq mar id-dar iċċekkja l-affarijiet u nduna li kellu żball. Fi kliemu sa mill-2005 l-hawn ma baqax jiddikjara fil-Parlament li għandu kont bankarju fl-Iżvizzera. Issa mort niċċekkjahom id-dar. Sa 2005 kienu dikjarati, meta mbagħad mietet il-mama u ġejt nagħmel il-lista sħiħa dawn inqabżu. Wara li kien żvelat dan l-iskandlu ta' xiri ta' żejt fl-Enna Malta, Austin Gatt kien mitlub jagħmel statement fid-depot tal-Pulizija. Meta tħallsu l-commissions fuq il-miljun euro żejt kuljum li jixtri pajjiżna, Austin Gatt kien il-Ministru politikament responsabbli mill-Enna Malta.